Ikompli l-isfreġġju ambjentali f'Kemmuna e kif din il-gżira spiċċat f'telqa kbira kawża tal-ammont enormi ta' skart li qed titħalla viċin il-bajjiet. Diversi Maltin kif ukoll turisti li qattaw ħin ta' mistrieħ f'Kemmuna iduru għal xarbit friski u anke ikel takeaway. Iżewwa li jkun smaw dawn ix-xarbiet, in-nies qed jispiċċaw jarmu il-pineapples kif ukoll l-istros li ntużaw fuq il-blat, b'konsegwenzi qed jinġema' ammont kbir ta' skart. Għar minn hekk xi drabi dan l-iskart qed jispiċċaw wkoll f'qiegħ il-baħar. Nies li tkellmu magħna qalulna li l-awtoritajiet ma provdewx bins fejn wieħed ikun jista' jiddisponi mill-iskart. Apparti dan ma hemm ebda servizz ta' tindif wara li l-pubbliku jitlaq minn fuq din il-bajja. Filmati li waslu għand Net News huma xhieda tal-ammont kbir ta' pineapples u stros li titħallew fuq il-blat ta' din il-bajja, sitwazzjoni deskritta bħala tal-mistħija. Apparti t-telqa u l-iskart hemm ukoll il-problema tal-Blue Lagoon li spiċċat maħnuqa bl-umbrellel. Ftit tal-imilu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grex qal li s-sitwazzjoni f'Kemmuna qed tkompli tikkonferma l-inkompetenza tal-Gvern u tal-Ministru Clayton Bartolo dan fid-dawl tal-problema tal-ammont kbir ta' deckchairs u umbrellel li qed jokkupaw din il-bajja.